Għal 5 sena konsekuttiva saret l-ikla tradizzjonali tal-miliet organizzata mill-Caritas fil-bini tal-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Din is-sena attendew il-fuq minn 600 persuna li nġabru bħala familja waħda minħabba li m'għandhomx qraba ma' min jagħmlu l-ikla tradizzjonali, jew m'għandhomx biżżejjed mezzi sabiex jagħmluha, jew m'għandhomx saqaf fuq rashom. Hawnhekk sibna 90 volunteer f'ħidma li ma taqta' xejn biex jospitaw lil dawn il-persuni bl-aħjar mod u jkollhom l-aħjar ġurnata possibbli u jtaffu mid-batija li jkunu għaddejjin minnha. Ħafna mill-volontieri ħalleb l-qraba tagħhom, iżda bil-kontra għamlet Elvjaċini li ħadet lill-familja tagħha sabiex kollha jgħinu f'din il-kawża. Għalija naħseb li huwa xi ħaġa ġeżżar li nista' nagħti lil Ġesu fil-birthday tiegħu bħala birthday present lil dawn in-nies kollha li għandhom bżonn. Forsi mhux ikollhom għandhom ħafna bżonnijiet differenti, però il-fatt li nara dik id-daħqa fuq wiċċhom għalija hija sodisfazzjon kbir. Il-preparamenti għal din l-ikla jibdew minn ħafna xhur qabel il-miliet, kif spjega ma' One News wieħed mill-organizzaturi, Andre Bonello. Il-preparamenti jinvolvu matul is-sena kollha. Aħna nibdew nippreparaw xhur qabel biex bekk aħna nibdew nikkuntattjaw in-nies, nikkuntattjaw ukoll għall-ikel, nibdew naraw il-preparamenti wkoll biex in-nies jibdew kif għandhom jiġu hawnhekk. Kull ħaġa, kull siġġu, kull persuna natuha il-ħin tagħha, kull volontier naraw kif għandna naħdmu magħhom biex bekk daw in-nies ikunu jistgħu jiġu l-ikla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.